Fil-Parlament Ewropew fi Strasburgu fejn ir-rappreżentanti eletti minn kull stat membru jiltaqgħu, jiddibattu u jivvutaw, id-deċiżjonijiet li jittieħdu jmorru ferm lil hinn mill-ħitan tal-Parlament u jaffettwaw b'mod dirett il-ħajja tal-Maltin u l-Awċin kollha. Il-Parlament Ewropew hu istituzzjoni vitali għall-Unjoni Ewropea fejn l-Europarlamentari jiltaqgħu biex jiddefendu l-interessi tal-popli li jirrappreżentaw u jaġixxu fl-aħjar interess tal-pajjiżi tagħhom. Pajjiżna għandu 6 Europarlamentari, 3 minnhom huma tal-Partit Laburista, Daniela Tart, Alex Agius Saliba u Thomas Bajada. Minkejja daqs ġeografiku ta' Malta li żar stat membru fih dan l-Unjoni Ewropea għandna vuċi soda wkoll anki daqs l-akbar stati. U kif jiġi rapportat minn żmien għal żmien ir-rappreżentanti tagħna jħallu impatt fuq liġijiet u policies Ewropej li jaffettwaw direttament lil Malta. Pereżempju l-Parlament Ewropew ħadem bi sħiħ fl-2025 favur qafas leġislattiv b'saħħtu favur id-drittijiet tal-konsumatur fosthom id-dritt tar-rifużjoni, l-garanzija u d-drittijiet marbutin max-xiri online. Meta wieħed jivvjaġġa f'pajjiż tal-Unjoni Ewropea ma jħallas l-ebda spiża addizzjonali sempliċiment għax jagħmel telefonata minn barra pajjiżu. Din miżura li ħadem fuqha l-Parlament Ewropew li taffettwa mhux biss lil Maltin li vjaġġaw, iżda wkoll il-miljuni ta' studenti u negozjanti li jażlu li jaħdmu jew jistudjaw barra minn pajjiżhom. Illum il-ġurnata l-Parlament Ewropew jiffoka wkoll fuq l-ambjent bħala waħda mill-aktar prioritajiet ewlenin fuq l-aġenda internazzjonali. Dak li jiġi diskuss u propost f'din l-istituzzjoni qed jiġi adottat ukoll f'Malta bil-għan li jintħolu ambjent aktar nadif u sostenibbli mhux biss għalina iżda wkoll għall-ġenerazzjonijiet futuri. Għall-istudenti Maltin u Awċin il-Parlament Ewropew joffri diversi possibiltajiet biex jistudjaw barra minn pajjiżna u jesperjenzaw ħajja u kulturi differenti fil-bqija tal-pajjiżi. Waqt il-One News kien fil-Parlament Ewropew fi Strasburgu seta' jinnota wkoll li minkejja li ħafna mill-proċeduri jistgħu jidhru komplessi u xi drabi jdumu xhur sħaħ fil-proċess, dawn fl-aħħar mill-aħħar jissarfu f'ħajja aħjar għall-Maltin u l-Awċin. Dan ukoll jiġdu r-riżultati mill-Eurobarometru li kejjel il-livell ta' sodisfazzjon tal-ħajja f'pajjiżna u kif Malta qed tagħmel l-aħjar mis-sħubija tagħha f'din l-istituzzjoni internazzjonali tant li wkoll naqbżu sew il-medja Ewropea. Dan jawgura wkoll tajjeb fil-pjani ta' pajjiżna li qed jimmira għal ferm iżjed titjib fis-snin li ġejjin, mhux lanqas bil-miri stabbiliti fil-Viżjoni Malta 2050 li mistennija tibda tiġi attwata minn ftit jiem oħra wara l-proċess ta' konsultazzjoni nazzjonali.